Festa bla nar mhijiex festa. U din id-deċiżjoni xokkanti ser taffettwa lil Malta kollha. Kien dan is-sentiment ta' frustrazzjoni li qasmu magħna uħud mid-dilettanti tal-Festa ta' San Pietru fil-Ktajjen f'Biżebbuġa li spiċċat milquta minn deċiżjoni tal-qorti li waqfet il-ħruq tan-nar tal-ajru. Filwaqt li laqda mużikali San Pietru fil-Ktajjen għal ukoll fi stqarrija li l-Kummissjoni nar fih dan l-istess għaqda ser tkun qed taħraq b'mod ridott skont l-istruzzjonijiet maħruġa mill-qorti. Fi stqarrija uffiċjali s-Soċjetà Filarmonika San Pietru Banda Biżebbuġa sostniet kif laqdiet mużikali lokali irċevew mandat mill-qorti sal-ġimgħa 31 ta' Lulju. Is-Sibt l-ewwel ta' Awwissu s-soċjetà fetħet rikors u l-qorti semet iż-żewġ partijiet. L-istess qorti ordnat li għalissa għandu jinżamm il-mandat u jinħaraq biss nar ta' 4 pulziri. Il-ħadd filgħodu propju f'jum il-festa ta' San Pietru Net News żar Biżebbuġa u tkellem ma' wħud mir-residenti li l-koll esprimew it-tħassib tagħhom għad-deċiżjoni li jittieħdet u li qed isservi ta' teddida għad-delizzi u tradizzjonijiet tal-Maltin. Il-kwistjoni tan-nar tal-ajru kif affettwatkom bħala festa? Fimni għandolħu Italija spiċċat il-festa minn meddu waqfuna għax festa bla nar qalbna sewda, mhix festa. Italija jena spiċċat il-festa, u għalla ħares nibqgħu hekk għax il-festi kollha jbatu. Affettwatna għax in-nar huwa parti mill-festa. Da huwa oġġett ta' Malta u mhux oġġett ta' każini. Kulħadd jaħdem sena sħiħa għalih. Aħna batejna u anke il-partitarji tal-oħrajn. Mhix fer l-affari. Deċiżjoni xokkanti milli tidher ħa taffettwa l-Malta kollha. Ma kienx imissa tieħda deċiżjoni daqshekk maġla li ma jinħaraqx in-nar tal-ajru. Le mhux sew. Tara bħal kull dilettanti ieħor aħna Biżebbuġa nagħmlu n-nar tal-ajru wkoll. Sagrifiċċji kbar mhux aħna biss, anke l-familja tkun warajna, l-ispejjeż ikunu ħarġu u sfortunatament issib dawn l-intoppi biex propjament iwaffqu letteralment it-tradizzjonijiet Maltin. U nsejħilhom tradizzjonijiet Maltin għax huwa huma parti mill-festa kulturali u n-nar huwa wkoll parti mill-kultura Maltija. Intant is-smieħ dwar dan il-każ għandu jkompli jinstema' fil-qorti fil-11 ta' Awwissu.